Bernard Gregg iġustifika il-ġlieda fil-Gażin Nazzjonali Stat tal-Ħamrun u l-fatt li dak li qarib tiegħu Noel Mifsud Bonnici spiċċa għall-axxaba minħabba fih. Affarijiet li jiġru għal Bernard Gregg għall-ġlied fil-Ħamrun. Ikun hawn ambjenti bħal dawn kompla jisħaq Bernard Gregg meta mistoqsim il-ġurnalista One News Samuel Lucas. Gregg mera issowa magħruf anke permezz ta' xhieda ġurmentata fil-qorti dwar il-ġlieda fil-Gażin Nazzjonalista tal-Ħamrun u qal li ma ħallix waħdu lil Mifsud Bonnici anke jekk fil-fatt der jippoża għal ritratti u jitla' f'gallarija ta' każin ieħor wara ma tħallix jidħol fil-Gażin tal-partit tiegħu stess li suppost imexxi saħansitra bint Noel Mifsud Bonnici iddikjarat li missiera kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju u tħalla waħdu jissawwad b'referenza ċara li bija ikkonferma r-rapporti ta' One News minn sorsi minn ġewwa li klikka tal-kap ridet patti għall-fatt li l-kap ma tħallix jidħol fil-Gażin Nazzjonalista għalli dan il-gażin għandu ikun aċċessibbli mhux binqas għalih. Bernard Gregg kien missoqsi fuq temi oħrajn minn One News u saħansitra inqabad jgħid kollox ħlif il-fatti. Spikkaw kollajat u l-interruzzjonijiet mill-udjenza għal ħafna drabi fil-ħin meta One News beda jistaqsi lil Bernard Gregg. L-istess kap spiċċa jgħajjad u jaħrab mid-domandi li bdew isurulu fl-isfond ta' partitarji nazzjonalisti ostili.